Jisimni Abigail u l-istorja tiegħi tibda fl-art qadima ta' Iżrael fejn ix-xemx kienet issawwar mhux biss il-pajsaġġ iżda wkoll il-karattru ta' dawk li kienu jgħixu hemm. Trabbejt f'familja li kienet tikkultiva l-erf bħalma oħrajn kienu jikkultivaw is-siġar taż-żebbuġ tagħhom bil-paċenzja, bid-dedikazzjoni u b'rispett kbir lejn iż-żmien meħtieġ biex il-frott jimmatura. Il-għodwiet ta' tfuliti kienu mimlija bit-tagħlim tan-nies anzjani li bleħinhom sod kienu jaddulna mhux biss l-erf iżda l-essenza ta' ġenerazzjonijiet. Fil-waqt li tfajliet oħra kienu jilagħbu bil-ġebel ikkulurit fil-btieħi, jien kont noqgħod f'riġlejn ommi, nixrob kull kelma dwar il-liġijiet li kienu jmexxu l-eżistenza tagħna. F'darna l-erf ma kienx lussu, iżda ħtieġa daqstant vitali daqs l-ilma li konna nixorbu. Missieri, raġel ta' ftit kliem, kien josserva b'approvazzjoni sikta waqt li nkont nuri fejn bikri tal-kidbiet u tradizzjonijiet li kienu jsostnu l-poplu tagħna. Il-ħinijiet ta' wara nofsinhar kienu dedikati għat-tagħlim prattiku. Idejja żgħar talmu jifirdu l-qamħ mill-ħaxix ħażin, lezzjoni li aktar tard urit ruħha prezzjuża f'sitwazzjonijiet li kienu jeħtieġu dixxerniment. Kull qamħa magħżula kienet deċiżjoni, kull għażla kienet eżerċizzju ta' erf. Fil-kwiet ta' filgħaxija, meta d-dellijiet kienu jitwallu fuq l-art tagħna, kont nosserva l-karovani għaddejjin, iġibu mhux biss merkanzija, iżda stejjer minn artijiet il-bot. Kien f'dawn il-mumenti li tallimt l-arti tad-diplomazija, nisma' n-negozjati li kienu jsiru fuq l-adba tagħna. Is-snin ta' formazzjoni tiegħi kienu mmarkati b'dixxiplina stretta iżda ġentili. Bħal siġra żagħżugħa ta' żebbuġ li teħtieġ tinżabar biex tikber b'saħħitha, kull lezzjoni, kull korrezzjoni, kull mument ta' tagħlim kien iħejjini għal futur li għadni ma stajtx nimmaġina. Hekk kif kbirt irrealizzajt li s-saħħa vera ma kienitx fil-muskoli tal-ġellieda li kultant kienu jaqsmu l-art tagħna, iżda fil-kapaċità li tara fil-mument it-tajjeb biex taġixxi u l-kliem it-tajjeb li għandu jingħad. Dan il-fejm li kien inżera f'ħamrija fertili matul tfuliti kellu jiżboċċa f'mumenti kruċjali ta' ħajti adulta. Id-destin għandu modi partikolari kif jurina l-pjanijiet tiegħu. Iż-żwieġ tiegħi ma' Nabal ma kienx għażla tal-qalb iżda arranġament li jaqgħad il-familji tagħna. U kien raġel b'ħafna ġid f'Karmel, sit ta' 3000 naġa u 1000 moża. Il-ġid tiegħu kien magħruf mar-reġjun kollu bħalma kien magħruf it-temperament tiegħu diffiċli. Fl-ewwel jien bħala martu tallimt li l-abbundanza materjali mhux dejjem timxi id fit mal-għana spiritwali. Nabal kellu artijiet vasti u mrita l-kbar iżda ruħu kienet nixfa bħad-deżert f'nofs is-sajf. Ismu li jfisser ħiblaħ fil-lingwa tagħna der qisu profezija li kienet isseħħ ma' kull żerniq. L-amministrazzjoni ta' darna kienet teħtieġ erf speċjali. Il-qaddejja li kienu jitriedu quddiem in-natura splussiva ta' żewġi kienu jsibu fija kien żgur. Fiskiet tal-limt immexxi mhux biss il-ġid materjali, iżda wkoll ir-relazzjonijiet komplessi tal-bnedmin li kienu jiżvolġu taħt is-saqaf tagħna. Matul il-festi tal-ġis, meta l-proprjetà tagħna kienet ferfer bl-attività, kont nosserva kif Nabal kien imexxi n-negozju tiegħu. L-arroganza u l-aħrax tiegħu kienu bħal ġebel fit-triq tal-prosperità tagħna. U kien ibija tal-alleati potenzjali bi kliem aħrax u jien kont nibni pontijiet ta' ftehim ma' dawk li kienu jaqsmu l-art tagħna. Il-ħili kienu twal f'darna f'Karmel. Waqt li Nabal kien jingħata għal pjaċiri tal-inbit, jien kont niddedika ruħi biex insaħħaħ ir-rabtiet ma' dawk li verament kienu jagħmlu l-proprjetà tagħna tirnexxi. Ir-rajja, il-qaddejja, kull wieħed minnhom sar parti minn xibka inviżibbli ta' protezzjoni li jien kont ninżeġ b'attenzjoni u rispett. Il-ħajja ħdejn raġel bla aqal għalmitni li s-saħħa vera mhix li tiddomina lill-oħrajn, iżda li tkun taf meta għandek iċċedi u meta għandek timbotta l quddiem. Bħalajn tal-ilma li ssib triqta bejn il-blat tal-limt inġerraħħa mal-problemi mingħajr ma nitli fl-essenza tiegħi. Is-snin għaddew u kull jum ħdejn Nabal kien eżerċizzju ta' paċenzja u strateġija. Dak iż-żmien ma kontx naf, iżda kull mument ta' dan iż-żwieġ diffiċli kien tħejja għal rwol akbar li d-destin kien qed iżommli. Il-provi li ffaċċjajt ħdejn raġel li kien l-istess personifikazzjoni tal-bluqa sawru fija saħħa li kellha tkun fundamentali għal ġrajiet li kienu ġejjin. Dik il-għodwa bdiet bħal ħafna oħrajn f'Karmel iżda l-arja kienet mobbija b'toqol differenti. Il-qaddejja waslu jlaħtu baħbarijiet li jagħmlu demmi jitkexkex. David, il-ġellied midluk li kulħadd kien jafu għall-qlubija tiegħu, kien bagħat messaġġiera sal-proprjetà tagħna. In-nies tiegħu kienu proteġew ir-rajja u l-imrieħel tagħna fid-deżert u issa matul il-festa tal-ġis talbu biċċa żgħira mill-abbundanza tagħna. It-talba kienet aktar milli ġusta. Għal xhur sħaħ, in-nies ta' David kienu bħal ħajt ta' protezzjoni madwar ir-rajja tagħna. Lanqas naġa waħda ma ntilfet taħt il-assa tagħhom. Fi żminijiet fejn il-ħallelin u s-saqejja kienu komuni daqs ir-ramel fid-deżert, din il-protezzjoni kienet aktar prezzjuża mid-deheb. Iżda Nabal fl-arroganza karatteristika tiegħu għażel l-art triq possibbli.
Meta l-messaġġiera ppreżentaw it-talba, żewġi mhux biss irrifjuta, iżda nsulen tagħhom bi kliem li jaqta' bħaskiken. Minu David għajjat u jitratta b'disprezz lil dak li kulħadd kien jaf li kien il-magħżul biex isir re. Kliemu kien bħal vleġeġ avvelenati, mitfuqa mingħajr ma jaħseb fil-konsegwenzi li kienu ser iġibu. L-aħbar tar-risposta ta' Nabal xterdet malajr bħan-nar fit-tiben nixef. Il-qaddejja jirtodu bil-biża' għaluli li David kien ġabar 400 raġel armat. Kienu qed jimxu lejn id-direzzjoni tagħna bid-determinazzjoni li ma jħallu l-ebda raġel ħaj fil-proprjetà tagħna sa sbieħ il-għada. Il-ħin kien qed jgħaddi bħal ramel farloġġ tar-ramel. Il-piż tas-sitwazzjoni waqa' fuq spallejja bħal mantel taċ-ċomb. L-azzjonijiet bla ħsieb ta' Nabal kienu poġġew friskju mhux biss ħajtu stess, iżda dik tal-irġiel kollha taħt is-saqaf tagħna. Mijiet ta' ħajjiet innoċenti kienu ser iħallsu l-prezz tal-bluwa ta' raġel wieħed. Waqt li Nabal kompla bil-festa tiegħu, bla ma jaf bit-tempesta li kien anqal, ħassejt il-piż tar-responsabbilta ikber f'sidri. Il-ħajjiet tal-qaddejja kollha tagħna, irġiel li kienu servew lil darna bil-lealtà, issa kienu jiddependu fuq azzjoni maġla u deċiżiva. Fil-kwitt ta' dak il-mument kruċjali, irrealizzajt li ħajti kollha kienet ħejjitni għal din is-sitwazzjoni. Kull lezzjoni li tallimt, kull mument ta' paċenzja mal-bluwa ta' Nabal, kull ħila żviluppata fl-amministrazzjoni ta' darna, kollox kien qed jiltaqa' f'dan il-mument. Id-destin kien qiegħed f'idejja r-responsabbilta li nevita massakru. Il-ħin ma kienx ħabib tiegħi f'dik is-sija deċiżiva. Waqt li l-minuti kienu qed jiżolqu bħal ilma bejn is-swaba, moħħi kien qed jaħdem bil-preċiżjoni ta' nissiġ b'esperjenza. Mingħajr ma konsultajt ma' Nabal li baqa' fil-bankit tiegħu jinjora t-tempesta li kienet riesqa, bdejt naġixxi bl-urġenza li kienet teħtieġ is-sitwazzjoni. Ordnajt li l-qaddejja jħejju 200 ħobża, 2 ġarar imbit, 5 naġġiet imħejja, 5 kejliet qamħ mixwi, 100 tanqut enep imnixxef u 200 aġna tat-tin. Kull oġġett intażel bi skop speċifiku, mhux biss bħala rigal, iżda bħala simbolu ta' rispett u rikonoxximent. Il-movimenti tiegħi kienu kalkolati preċiżi bħal dawk ta' plejer ta' ċess li antiċipa diversi mossi l quddiem. Ix-xemx kienet bdiet nieżla fl-orizzont meta rkibt il-ħmar tiegħi. Il-karavana ta' paċi li kont qed immexxi kienet qed titawweġ mal-muntanja, kull passi qarribna lejn l-armata ta' David. Qalbi kienet ħabbat b'saħħa f'sidri, mhux bil-biża', iżda biċ-ċertezza li kont qed inġorr id-destin ta' ħafna ħajjiet f'idejja. Fil-liwja tal-muntanja rajt lil David u n-nies tiegħu. Kienu ġellida b'esperjenza, wiċċhom immarkat minn battalji preċedenti, ix-xwabel tagħhom bilaċ għall-vendetta. L-arja kienet mobbija bit-tensjoni tqila bħasħab qabel mal-tempata. Mingħajr eżitazzjoni, nżilt mill-ħmar u nxett wiċċi fl-art qudiemu, inkisser il-protokolli soċjali kollha ta' dak iż-żmien. Kliemi ħareġ bħal xmara kalma, iżda ġar il-forza ta' nixxija. Assumejt ir-responsabbiltà għall-iżball, offrejt riparazzjoni u appellajt mhux biss għar-raġuni ta' David, iżda n-nobbiltà tal-karattru tiegħu. Kull kelma ntażlet bil-aqal ta' min jaf li d-differenza bejn il-ħajja u l-mewt tista' tkun fi frażi waħda. Fid-diskors tiegħi għaraft il-pożizzjoni tiegħu bħala re futur ta' Iżrael, nuri li kont qed nara lil ħin mill-mument preżenti, lil ħin mill-offiża ta' Nabal. Tkellimt dwar l-importanza li jżomm idejh notfa minn demm innoċenti, dwar kif din id-deċiżjoni kienet ser taffettwa s-saltna futura tiegħu. Ma kinux biss kliem ta' supplika, iżda tarf u viżjoni. F'dak il-mument ħassejt il-piż tal-edukazzjoni tiegħi, ta' kull talima li xrobt matul tfuliti, ta' kull lezzjoni li tallimt ħdejn Nabal. Il-passat kollu tiegħi kien qed jiltaqa' f'dan il-mument kruċjali, fejn id-diplomazija ltaqat mal-kuraġġ, fejn l-erf iffaċċja l-forza brutali. Ħajti kollha kienet ħejja għal dan il-mument ta' intervent deċiżiv. Quddiem l-armata ta' David, kliemi kellu bżonn ikollu seta' li jibdel id-direzzjoni ta' battalja imminenti. Bħal artiġjana ta' ħila, bdejt nibni pont bejn ir-rabja ġustifikata ta' David u l-ħnina li kont qed nipprova nqanqal f'qalbu. Kull kelma ntażlet bil-aqal ta' min qed imiss kristalli prezzjużi. Leħni ma kienx jitrijat meta għraft il-bluwa ta' Nabal? Kien fundamentali li nuri li kont nifhem il-ġustizzja tad diżappunt ta' David, iżda wkoll li nuri triq differenti mill-vendetta. Bħal pittriċi li tħallat il-kuluri bil-preċiżjoni, ħallat l-umilta mad-dinjità f'kull frażi. L-atmosfera ta' madwarna nbidlet bil-mod waqt li kont qed nitkellem. Il-ħarsa jibsa tal-ġellida bdiet tirtab il-pożizzjoni riġida tagħhom rilassat gradwalment. Irrealizzajt li kliemi kien qed isib part fertili f'qalbhom. Kien bħal meta tara s-silġi dub taħt l-ewwel raġġi tax-xemx filgħodu. Bl-erfi kultivat matul is-snin, tkellimt dwar is-saltna futura ta' David, dwar kif id-deċiżjonijiet tiegħu f'dak il-jum kienu ser isawru tmexxija tiegħu.
Meta l-mulej ikun wettaq dak kollu li wieħed dwar li jagħmlek mexxej ta' Iżrael, argumentajt, ma jkollokx il-pis ta' demm innoċenti fil-kuxjenza tiegħek. Kull kelma kienet żerrija miżruha fil-għalqa tar-raġuni. Il-qawwa tal-persważjoni ma kienx biss fil-kliem magħżul iżda fis-sinċerità li bih kien qed jingħad. Bħal mużika li tmiss il-kordi l-aktar profondi tar-ruħ, id-diskors tiegħi laħaq mhux biss il-widnejn, iżda l-qalb ta' dawk l-irġiel. Kienet żifna delikata bejn l-awtorità u s-sottomissjoni bejn is-saħħa u l-ġentilezza. Rajt il-mument eżatt meta trasformazzjoni seħħet fil-wiċċ ta' David. Il-fattizzi tiegħu qabel imġebda bil-aċċa l-vendetta irċevew ftit ftit. Kien bħal meta tara maltempata tinbidel f'xita ħelwa. Id-diplomazija tiegħi kienet irnexxiela tagħmel dak li mijiet ta' xwabel ma setawx, tbiddel il-kors tal-ġrajiet permezz tal-qawwa tal-kliem. F'dak il-mument fimt li s-saħħa vera ma tinsabx fil-kapaċità li teqret iżda fil-ħila li tibni pontijiet fuq abbissi ta' mibeda u nuqqas ta' ftehim. Bħal lampa li ddawwa li triq fid-dlam, klimi kien wera alternattiva għal vjolenza, ħruġ onorabbli għal kulħadd involut. Meta rġajt lura d-dar dak il-lejl, sibt lil Nabal f'nofs festa denja tare. L-imbit kien qed igelġel bil-kotra u l-sinu kien maħlul bis-sakra. Żewġi bla ma jaf bid-diżastru li kont għadni kif evitajt, kien qed jiċċelebra qisu d-dinja kienet tiegħu. Iddeċidejt li nistenna sbieħ il-għada biex niżvela l-ġrajiet ta' dak il-jum fatali. Meta l-ewwel daw tax-xemx mess l-oljiet ta' Karmel iffaċċjajt lil Nabal bil-verità. Il-fattizzi tiegħu tbidlu meta sema dwar il-mewt li kienet tant qrib, dwar l-armata ta' David, dwar l-intervent tiegħi. Kien bħal meta tara maskra tinqasam? Ir-raġel li kien jiftaħar bis-saħħa u l-ġid tiegħu issa kien ipparalizzat bil-biża'. L-impatt tar-rivelazzjoni kien devastanti għal Nabal. Qalbu diġà mwebsa mill-ħajja ta' eċċessi ma felaħx il-pis tar-realtà. Bħal siġra li tidher b'saħħitha minn barra iżda mkula minn ġewwa u ċeda. Ġismu sar riġidu bħal ġebel u għal 10 tiem baqa' f'dan l-istat bejn il-ħajja u l-mewt. Il-qaddejja kienu jitkellmu bil-modija, josservaw it-trasformazzjoni tar-raġel li tant kienu jibżgħu minnu. Kien qisu qawwa akbar mill-fema tagħna kienet ħadet kontroll ta' darna. Is-skitt li waqa' kien jinkiser biss mill-passi maġla ta' dawk li kienu qed jieħdu ħsieb is-sit tagħhom mixħud. Fl-10 jum il-ħajja telqet il-ġisem ta' Nabal. It-tluq tiegħu kien bħall-aħħar nifs ta' maltempata li fl-aħħar tikkalma. Ma kienx hemm vjolenza, ma kienx hemm demm imxerred, biss it-tmiem naturali ta' raġel jgħix mingħajr erf. Kien qisu d-destin kien kiteb l-aħħar kapitlu tiegħu blinkan viżibbli. Il-ġrajiet li segwew kienu bħal biċċiet ta' puzzel jaqgħu f'posthom. L-aħbar tal-mewt ta' Nabal xterdet mar-reġjun waslet f'udnejn David. F'kull rokna tal-proprjetà tagħna, wieħed seta' jħoss li era kienet waslet fit-tmiema, bħal meta tara x-xemx nieżla ta' jum twil. Irriflettejt dwar kif il-ħajja għandha l-modi tagħha biex tagħmel ġustizzja. Nabal li stmer il-protezzjoni offruta minn David u njora liġijiet tal-ospitalità sab tmiemu mhux bix-xabla, iżda bl-azzjonijiet tiegħu stess. Bħal frotta li titħassar minn ġewwa, in-natura tiegħu stess iddeterminat id-destin tiegħu. L-aħbar waslet bħal nifs tarih frisk fodwa sħuna. Il-messaġġiera ta' David ħabtu l-bib tiegħi iġibu kliem li kien ser ibiddel id-direzzjoni tal-eżistenza tiegħi. Ir-raġel li kont impedejt milli wettaq qatt ta' vendetta issa kien qed joffri li ħajja ġdida, pożizzjoni ġdida, skop ġdid. Il-messaġġiera kienu jitkellmu bir-rispett u r-riverenza iwasslu t-talba ta' David b'formalità li kienet tikkuntrasta mas sempliċità ta' kliemhom. Kien qisu d-destin kien qed jurini triq ġdida, pavimentata bl-istess ġebel li jien użajt biex nibni pontijiet ta' paċi. F'dak il-mument moħħi reġa' lura għal-jum meta affaċċjajt armata bi kliem biss bħala tarka. David ma kienx nesa l-mara li wrid erf quddiem il-bluwa, kuraġġ quddiem il-periklu u grazzja quddiem l-avversità. Bħal żerriegħa miżruha f'dak il-jum ta' konflitt, ir-rikonoxximent tiegħu issa kien qed jiftaħ fil-forma ta' proposta ta' żwieġ. Id-deċiżjoni li kienet qudiemi kienet aktar minn sempliċi għażla bejn li naċċetta jew nirrifjuta talba ta' żwieġ. Kienet opportunità li nservi skop akbar li nkun ħdejn raġel li Alla kien aqżel biex imexxi lil Iżrael. Bħal Pitriċi quddiem tela vojta, kont qed nara l-possibiltajiet jinfetħu qudiemi. It-tweġiba tiegħi kienet rifless tal-istess umiltà u għerf li kienu mmarkaw il-laqgħa preċedenti tiegħi ma' David. Ara, il-qaddejja tiegħek taqdi u taħsel ir-riġlejn tal-qaddejja ta' Sidi iddikjarajt. Ma kienux biss kliem ta' aċċettazzjoni, iżda impenn li nservi bl-istess dinjità u grazzja li kontu rejt fil-mumenti ta' kriżi. It-tħejjiet ta' tluq tiegħi kienu maġla, iżda kull mument kien mobbi bit-tifsir. L-istess idejn li kienu amministraw id-dar ta' Nabal issa kienu qed jitħejjew għal pożizzjoni ta' responsabbilta' akbar. Kien bħal meta tara twelid ta' stilla ġdida fl-orizzont ta' Ħajti.
5 għaddejja żgħażagħ akkumpanjawni fil-vjaġġ tiegħi lejn David, simbolu mhux biss ta' bidla fl-istat tiegħi, iżda ta' bidla sħiħa f'ħajti. Bħalla sfur Feniċju li jerġa' jitwielet mill-irmiet, jiena ħriġ minn passat ta' provi għal futur mimli skop u nur. Il-wasla tiegħi fil-qorti ta' David immarka l-bidu ta' kapitlu straordinarju f'ħajti. Bħala t-tieni mara, sibt ambjent differenti ħafna mid-dar ta' Nabal. Hawnhekk kull kelma kellha l-pis tagħha, kull ġest kien osservat, kull deċiżjoni kellha konsegwenzi li marru lil in mill-ħitan tal-palazz. L-ewwel jiem kienu donnom qisni qed nitgħallem lingwa ġdida. Il-politika tal-qorti kienet komplessa bir-regoli u ritwali tagħha. Iżda l-erf li mexxini fil-passat issa serva ta' boxra f'dan it-territorju ġdid. Bħala artiġjana li tadatta l-ħiliet tagħha għal materjali ġodda, tallimt imbaħħar fil-kurrenti tal-ħajja rjali. Ir-relazzjoni tiegħi ma' David kienet mibnija fuq ir-rispett reċiproku u l-fejm. Huwa kien jagħti valur lil pariri tiegħi, jara fl-istess aqal li kien salva l-ħajjiet f'Karmel. Fil-ħinijiet tal-lejl meta l-pis tal-kuruna kien jidher li tqal fuq rasu, kliemi kien joffri ċarezza u faraġġ. Kien bħal dawl ħelu li dawwa l-modija mudlama. Il-preżenza ta' nisa oħra ħolqot dinamika unika fil-qorti. Aħinhom minn Jezreel li saret mar David qabli u jien żviluppajna fema bbażata fuq ir-rispett reċiproku. Bħal mużiċisti f'orkestra, tallimna narmonizzaw in-noti differenti tagħna biex noħolqu melodija bilanċjata. Ir-responsabbiltajiet tal-pożizzjoni tiegħi kienu wesgħin daqs l-orizzont tad-deżert. Minn barra d-dmirijiet tradizzjonali ta' mara, kont nipparteċipa fid-deċiżjonijiet li jolqtu r-renju. L-esperjenza tiegħi fl-amministrazzjoni tad-dar ta' Nabal issa multiplikat fuq skala akbar, tinfluwenza deċiżjonijiet li jolqtu eluf ta' ħajjiet. Kien bħal meta tara żerriegħa żgħira ssir siġra kbira. L-isfidi kienu kostanti, iżda differenti minn dawk li faċċajt fil-passat. Issa ma kienx biss kwistjoni ta' tmexxija ta' proprjetà, iżda li tgħin fil-bini ta' renju. Kull parir li tajt lil David, kull kelma ta' li qsamt miegħu, kull deċiżjoni li ħadd kellha l-potenzjal li sawwar il-futur ta' Israel. Kien bħalli kieku kont fuħari li x-xogħol tiegħu jolqot il-ħajja tan-nazzjon kollu. Il-qawwa mhux dejjem ġiet mill-awtorità formali, iżda mill-influwenza sottili u l-erf applikat fil-mument it-tajjeb. Bħall-ilma li jsawwar il-blat mhux bil-forza iżda bil-persistenza, il-preżenza tiegħi fil-qorti ta' David kienet qed issawwar bil-mod il-karattru tar-renju li kien qed jitwielet. Meta nħares lura lejn ħajti, nara mudell li jinġabar bħal mużajk immuntat b'attenzjoni. Kull biċċa, kull mument, kull deċiżjoni kontribwit biex tifforma storja li tmur lil in mill-eżistenza tiegħi stess. L-esperjenzi tiegħi nbidlu f'talimiet għal ġenerazzjonijiet futuri. L-istorja tiegħi mhix biss dwar mara li waqfet massakru jew li saret mart sultan. Hija xhieda tal-qawwa tal-erf applikat fil-waqt it-tajjeb. Tallimt li s-saħħa vera mhix li tiffaċċja l-ostakli, iżda li ssib toroq alternattivi biex telibhom. Il-kuraġġ mhux dejjem juri ruħu f'ġesti kbar jew atti eroiċi. Xi drabi joħroġ fi skit ta' deċiżjoni meħuda taħt pressjoni, fil-kalma miżmuma quddiem it-tempesta, fil-kapaċità li tara lil ħin mill-mument preżenti. Il-kuraġġ tiegħi żvela ruħu fil-mumenti l-aktar ta' sfida. Iż-żwieġ ma' Nabal li seta' kien biss kapitlu ta' tbatija inbidel fi skola ta' paċenzja u strateġija. Il-ħiliet li żviluppajt fit-tmexxija ta' daru u fit-trattament tan-natura diffiċli tiegħu preparawni għal rwol akbar fil-pjan li kien qed jinfetaħ. Kull prova kienet tarġa' tkabbir tiegħi. L-intervent tiegħi fil-konflitt ma' David wera li l-kliem meta jintuża bl-erf jista' jkun aktar qawwi misjuf. Din il-lezzjoni għadha rilevanti tul iż-żminijiet tfakkarna li l-vjolenza tista' tiġi evitata meta l-erf jipprevali. Il-kliem it-tajjeb jista' jbiddel sitwazzjonijiet li jidhru impossibbli. Ir-rwol li ħadd fil-qorti ta' David ipprova li l-influwenza vera ma tiddependix minn titli jew pożizzjonijiet formali, iżda mill-ħila li taġixxi b'dixxerniment u grazzja. Tallimt inżomm bilanċ bejn l-awtorità u l-umiltà, is-saħħa u l-ħlewwa. Il-wirt tiegħi għadu ħaj fl-istejjer li jiġu rrakkontati fil-lezzjonijiet li tallimna fil-ħajjiet li nbidlu. Kull persuna li tażel l-erf minflok l-impulsività, il-paċi minflok il-konflitt, iġġor ftit mill-istorja tiegħi magħha. Bħaż-żerriegħa mxerda mir-riħ, dawn il-lezzjonijiet ikomplu jixirfu f'qlub miftuħa, jagħtu frott ta' erf tul is-sekli. Kull deċiżjoni li ħadd, kull kelma li lissint, kull ġest ta' erf li wrejt ikompli jidwi tul iż-żminijiet, ifakkar li persuna waħda, meta taġixxi b'dixxerniment u kuraġġ tista' tbiddel il-kors ta' ħafna ħajjiet. In-narrattiva tiegħi hija aktar minn storja antika, hija stedina biex int ukoll issib is-saħħa interna tiegħek, l-erf tiegħek, it-triq tiegħek ta' trasformazzjoni. Inħallilek dawn il-memorji, dawn ir-riflessjonijiet, dawn il-veritajiet li jmorru lil hemm miż-żmien. Sa ma nerġgħu niltaqgħu.